Ir-rapport finali tal-Kumitat PANA li hu l-Kumitat tal-Parlament Ewropew li jinvestiga il-Panama Papers jinnota kif kien hemm numru ta' pajjiżi li ma kkoperawx ma' dan il-Kumitat. Dwar Malta, dan ir-rapport ikkonkluda li tħaddan ir-regoli kollha ta' trasparenza u jikkonformi mal-liġijiet kollha Ewropej u internazzjonali. L-ekonomista ta' esperjenza Alfred Mifsud jinnota li jekk hemm pajjiż li għandu jdejqu dan ir-rapport żgur li mhuwiex Malta. L-aktar pajjiżi li ħarġu li għandhom attività relatata mal-Panama Accounts kienu Renju Unit, mod qawwi Lussemburgu u anke Ċipru, jiġifieri f'dak il-kuntest Malta hija kważi insinifikanti paragonata mal-konnessjonijiet li għandu pajjiżna ma' kontijiet li żviluppaw fil-Panama. Ir-rapport jinnota kif fir-Renju Unit hemm nuqqas ta' trasparenza u jikkritika lil dan il-pajjiż għaliex in-nies mit-Teżor Ingliż ma kkoperawx ma' dan il-Kumitat. Jgħid ukoll li fil-Lussemburgu bankiera, avukati, esperti tat-tassazzjoni u accountants ma attendewx għal laqgħat mal-Kumitat PANA. Iżda anke hawn jispikka l-bżonn ta' iktar kooperazzjoni internazzjonali u iktar trasparenza minn dan il-pajjiż. Xi ħaġa li Malta tagħmel b'mod tajjeb ħafna. Il-mistoqsija li tqum hi għaliex f'pajjiżi oħra m'hemmx la li kien hawn f'pajjiżna fl-aħħar snin meta s-sitwazzjoni tagħhom mhix tajba bħal ta' pajjiżna. F'dal pajjiżi li qed insemmu minkejja l-kritika qawwija li rċevew rigward il-konnessjonijiet li kellhom ma' Panama meta l-Kumitat tal-Panama mar ma sabx id-diviżjoni li sab Malta illi kulħadd jipprova l-problema jkabbar u flok inċeknu l-affarijiet aktar nesponu ruħna għal xi difetti li jista' jkollna. Il-Kumitat PANA jinnota wkoll kif pajjiżi oħra ma weġbux mistoqsijiet importanti. Il-Portugal, Ċipru, l-Iżvizzera u l-Istati Uniti il-koll jissemmew bi kritika f'dan ir-rapport li ta' ċertifikat mill-aqwa għas-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. Rapport li One Use se jkompli janalizza fid-dettall.